Grazzi, l-lum għattilkom program vera mimli u ħafna iktar koppju, ħafna iktar kurzitajiet, għanna tinsewx il-koppja dal-waqtu kolli ħan ta' magħhom Gloriana u Aurelio li għamlitlu sorpriza, intom tamlu għadi, batitlu l-xaħat fuq il-posta xol, insomma ħan naraw ħafna affarijiet rigwardan u aktar. Batitlu persuna fuq il-posta xol tisfen sorpriza u ħan naraw x-sar propju u bdiet kantalu kollox bi ħanaraw propju x'sar minn hawn ftit ieħor. Apparti minn hekk li xi nfakkarkom fil-kompetizzjoni kollha ta' Facebook. Qegħdin hemmhekk għandkom il-kompetizzjoni ta' Digital Zone tisgħu terfu 65 inch LED screen, grazzi Digital Zone, kull ma tittamel sib ir-ritratt, għamel like u dak jista' jkun tiegħek grazzi lil Digital Zone. U kif ukoll infakkarkom fil-kompetizzjoni ta' Amrita ukoll itlu, għamlu like fuq il-logo u għajduna fiħakkom li terfu parsuletti ma' mulina postal saqajkom u dak jista' jkun tagħkom grazzi lill-Amrita u għandna aktar għandna ta' Karpiża, itlu issa grazzi għal Karpiża tistgħu tirbħu dak il-basket li qed taraw. Iva, kull ma tittamel like u kummenta għal fiħakek li tirbaħ dak il-basket mill-kollezzjoni ta' Karpiża u xi ħadd minnkom ukoll jista' jirbaħ dak il-basket infakkarkom ir-rebbieħa kollha ta' dan ix-xahar issa inħabruhom fl-ewwel sibt ta' Marzu, għalhekk importanti kompetu dawk ir-rigali huma kollha tagħkom. Nixtieq nagħti applawż ukoll il-ġieġi kirkop fotografi li anke llum jinsabu magħna jieħdu r-ritratti kulħadd u tistgħu wkoll issegwu ir-ritratti kollha fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook immedjatament wara li jispiċċa Sibtek. Koppja oħra ħelwa ħan naraw issa wkoll kif iltaqgħu u anki ħafna kurzitajiet u min jaf jekk nasux għat-tieġ tagħhom insomma sa naraw sinjuri nagħtu merħba lil-Hooligan lil-Huli flimkien ma' Yvonne. Hello! Hello, boss! Kif aħna? Grazzi! Jina lija waħda mill-isbaħ nisa, Yvonne, u najdila twitcha u najda publikament ukoll. Ħudu, ħudu poskom. Flimma naħdi toqti. Inti suppost dik innaħa ħabba l-mik, dik innaħa għalina. Tibdix tħawwa tħawwa. Għaxin inċedi għalek ġej. Le, eksabiħ, eksabiħ, eksabiħ. Spiċċajt anka bil-ġins imqattara. Bis-serjeta, ħabba fija. Għax tqattaħħom li kull meta daħsilhom li. Eh, taqul vera. Għaxu jgħid li imma taqqa bżitt li demma. Sawna kħed uħal fija. Eh, xiex. Le, le, mux vera. Għattaħħom apposta ma jew minnu. Le, nixtru għamek. Eh, orrejt. Parti mit trend, u dejjem timxi ma trend inti. Isma' dik kienu minn qallek kemm tidher tajjeb. Ħadd pjaċir, mitħabbi ba' ġdida. U jien għattilhom qed tidher tajjeb għax mindulu ma' Yvonne, ġifieri l-verità. Ġifieri din mhux vera l-verità, tidher tajjeb għax inżommru hi tajjeb. Ma qejtejna ħafna. Isma'ni, naf illi Yvonne għandu naqafu għallu, naf illi ila tafek minn dukon żgħir. U ovvjament kontu ħbieb. Eżatt. Mbagħad ġar eżatt. Actually, aħna ġejjin mill-istess naħa ta' Malta, jiġifieri, u meta konna żgħar kulħadd jaf il-xulxin għax il-irħulu ma tnej żgħar. Prattikament, però mbagħad meta bdejna nikbru kulħadd ħa triq tiegħu u rġajna l-tqajna aktar tard. Nikbru, inti kbert, indem bqajt żgħir. Wara ftit snin rġajna l-tqajna xu beda jkun ħafna reġan ħatana u hekk u kien ikun maħuti. Rata rali nħobba ħafna jiena. Ħafna, ħafna, ħafna. U kien ħuta ħbib tiegħi u. Eżatt. Saqan sitra l-ex marja tiegħi konna ħbib kollha f'daqqa. Yvonne anke qrat li fittiex lili. Ukoll. Mela. Ullum il-ġurnata baqgħet best friend mal-marja tiegħi mi l-affarijiet relax. Dik xi ħaġa sabiħa li xina vera dejja meta sfortunatament u matan kif dal-każin ma tispiċċa ma tkellimx il xaħat. Tipo għal. Mbagħad għal xiex. Kulħadd jaqbad it-triq tiegħu, forsi ma kunux bilna. Anzi, I'm happy for her, she's happy for us, I mean. Proset. Eżatt, looking forward li nerġgħu niltaqgħu għax. Bħalissa m'għidix Malta imma. It-tieġ tagħkom fil-qrib, timmaġinakom li tiżżewġu. Fem jiena nimmaġina, l-ewwel darba l-ar darba, jgħidu t-tieni darba. Għalija l-ewwel darba. Għalija l-ewwel darba. Allura. Ġbit kullar għalija l-ewwel darba, le. Ma ħajkun hemm jiena. Onestament, onestament, jiena nixtieq qatt m'hemmx pjanijiet ta' weddings għalissa, però. Mux ħadam l-uġi surprise l-lum, uħat Ma nafx li għetna l-post bħalissa fuq Facebook li għamiltila jinti u kol ftit tal-ġumat il-lum fil-bejdej taħħa. U għattila vera l-bakelmit zbiħ, u li tħobba, u sejħatila bħala queen. Ġaw il-like. Ġifiri, il-raġi romantiku, eh, u kol. Skoprejt lat, soft, lat soft tijaj, bis-saxħa taħħa, għabel ma tanċ kon daqsek
Imma l-om il-ġurnati, mux ħanat li d-dajak najt publikament li l-dilmara nħobba u ma nimmarġax li namme ġaġa minnajre u mux jimpi. Sari t-torġi naturali, min għabel kon nisma ġaħat jajt publikament u d-dim xaħat Ivan nħobba u knajt dan biex jider. L-om il-ġurnati, relax, jisnet najdira kif inti, min. Tajt li xoħroċ mid-dar u t-tiex kis fil-ħodu. Anka k-ninsa bizvista, kollin ġandu. Kemm ixtieq sabiħa, di vera xena sabiħa. Iġi skoprejt bis-saħħa tagħha mela vera, skoprejt iktar inti minn inti. Eżatt. Għenitek kemm mill-aspett ta' mħabba, mill-aspett ta' relazzjoni u anka ħrixt? Eżatt, l-iner. Eh. Lav. Mis-sant, faħħarni na' inti, da' għodu. Le, xinti, u normali, u jgħid ħafna. Anki d-dar jgħid ħafna minnu għed. Anka riqet, najt. Għaj parla waqt li kun riqet. ħafna jgħid. U jekk ikun waħdu jerxa jgħamil biex jgħajet. U minti nimmaġinak illi mintix personi titkellem ħafna, vera. Le, jena, I'm a good listener. Imma meta niġi biex xikultant tkun id-dar, tkun trid I mean tagħmel ix-xogħol tad-dar u xafin. U jinkollu jrid. Semmejt id-dar. Il-propja isem tiegħek huwa Johnston. Huli huwa l-stage name fil-karriera. Dar jisimha Huli. U dar jisimha Huli wkoll. Però li xtaqt inkun naf, id-dar x'tajjatlu. Jiena dejjem Johnston ngħidlu. Johnston. Jien dejjem Johnston, jiena. Għadha mill-ftit. Li għajt l-Johnson. Imma xtafek qabel. Fil-fattu xikultant meta ngħid l-Johnson u d-dim n-nies jiddejja. Għaxilla ħina jwassal u dak it-tip. Johnston! U għad daminu, daminu. Isma kif fakkarni jekk tipu Johnston dak it-tip ġejt tifellim qari film dak it-tip Johnston. Naqblu. Iżmani. Ta' minn jgħid li tixxutja tajjeb ukoll Ivone, diħa ngħidha. Riqed billejna l-affari tiegħi xi tlieta ta' filgħodu u naqla d-daqqa ta' sieq. Għad ma lej daqqa ta' sieq. Tikla fil-futbol. Wara, jiena lija moħlija ma telabux il-futbol. U dduru bdejna raġuna magħha tista' tgħidli xi ġarek. Għad mhux inti qed titfa' l-affarijiet ġa xari. Kont qed toħlo. Qed naħsilha, qed naħsilha. U x'xutjat. Anzi, ħalla li ma tefatakx l-isfej. Għax hu għandu vizzu għej qabad miegħi ukoll. U xikultant meta nkun għaddejja jiena bil-xogħol u x'nafien. Jiġi jerxa jagħmel biex u jħobb jaqbad li maxari, u jien niddejja min jaqbad li maxari. Vera, u min jorqot u jħobb jaġir, kulħadd bil-gosti tiegħu. Isma' xtaqt insaqsik Huli għax waħda mill-wirijiet tiegħek fuq palk kbir kien fil-Mol ta' Song dak iż-żmien ta' l-2004 sa 14-il sena ilu. Kont għandi bixxar. Fil-fatt Denise għandilu. Le, kont għadek ma oħtok u koll da kizmin illi fil-fat illum ja modella ux. Xtiftakar da kizmin, eħ li naqra? Fimni niftakar l-oħti dejem kienet ek, najdral minn mitajni. Kienet abdet toru xteta zaħir. Mi niftakar, jien oħsil huligan. Kienet kella 11 sena pratikament u kienet tiġi f-postijiet fej kienu jaqlawn. Abdet tamil ammanis, nizi gbar minna. L-lum il-ġurnata, Tengot sabet la rusa, xkiku għada kakmata miħa. Un ispicċa bi t-nej. U t-nej expensive daw. Muxek, ktar u muktar. Ejn rom silta minna di tal-mol ta' song tal-2004. Għara xaris. Originali bħali, għamil CD. Originali bħali, rep il-Malti. Originali bħali, mitnej sal-ħat. Tajib jow għazin u l-qot li l-kulħat. Laqt bomba fuq CD. Billi għamil ta' rep il-Malti. Originali, u ser inkompli. Nori kem jinkul, daħal l-oħti. Għadan li zaċi sena, jien uħt il-ħuligan, għed t-sbara ġer, isem Martin Gran. Għadin nibda, għed t-prova kullu, u bis-saħħa ta' ħija ċil, darba ġajba kull. Dik kienet uħti li jgħatan daħħax, prova maġinna meta jkollat minn taħx, mux ta' bxejn hija uħt il-ħuligan, li fuq il-majku fas, da' sfiex li ġek. Originali bħali għamil CD. Originali bħali rebbil ma' CD. Għajdilom li kol għet jabdu miħaj minn għonek, għet jabdu miħaj. Ema samma, trend il-kol. Ma kiexu ġoba dak l-stil. Di għalti l-switchi kienet, meta bdejna uħorġu fl-imkien. Ti preferi hekk u Ivon? Meta l-tqajt miħaw mbat rġajt u bdejna nkunu ħafna spiss. Kont naraħdok ix-xar, is-sfar u x'nafien. Ġiżirajjen. U ġiżirajjen u ċpipet u ċriket ma' kullimkien. Għatlum ma' taħsibx li kiku itneħjom u tkun aħjar. Mhux hekk. Ma neħjomx kollha mill-ewwel. Għalik ma kienx mazza dak iż-żmien, kien aqtali. Illum mazza. Eżatt, eżatt. Imma tajjeb. Kienet tajt min jaf kemm hu kiesa ħadha. Għaltieli ġifieri qed mhikx fuq. Dik li mhux kien jgħidu ħafna fuq, però meta ssir tafek differenti. Ma never judge the book. L-image tiegħu li kien li kellu qabel, jiena ma kienx l-istil tiegħi.
Però bizmin imbagħad meta beda jbiddel ekku. Issa differenti ħafna. Għax hu kif qed qabel inti. U l-istil meta tisimgħu taħseb li hu kiesaħ, però meta tkellmu differenti immens. Ħafna differenti. U nistgħu ukoll kellek ħafna min jemitak. U fost ta' mukoll. Bidu kien jgħidu li li jien nimi tal-eminem, ġifieri ħaġa impossibbli li timi tal-eminem. Imma dik huma ta' soċjal. Rapper irid ikollu l-istil tiegħu, ma tistax tikkopja stil qatt. Però neħu pjaċillhom il-ġurnata filli ħadd ma jemmen bil-hip hop bil-Malti filli f'daqgħa waħda kulħadd. U kellek il-Marjella tpaxxew taxxa fuq minn imissu waħda. Tamlet ħid kienet ukoll apparti. Ħena raw silta minn dejja ħalli faqru n-nies ħamera. Jitimni, jitimni, xiex, jitimni, Marjella, jitimni, xiex, jitimni, min, jitimni, Marjella, jitimni, min, jitimni, xinu, jitimni, Marjella, jitimni, min, jitimni, xiex, jitimni, Marjella. Hello, mini mittu erdajna fl-imkien, fil-rubna totjo kulturali di data fu minjien. Idejkom fl-arja ħadd ma jwaqqagħhom, emti Marjella tal-impattikom u nattaqkom, tgħid fuq il-programm nittatra fuq it-tufan, imma bigel qalt lillum dej il-huligan. Emti Marjella tellakom dritt il-genna, it-toltu jgħaddin il-fajer imma llum ikollu jittenna. Jitimni, xiex, jitimni, min, jitimni, Marjella. Tisma, jina mbagħad xi ħadd qalli li inti seduċenti ħafna. Vera seduċenti? Lila qed iżgħażlux lili. Kif ħarsi? Min kif qed ħares li issa ħa ngħidlek imma vera seduċenti. Ma nafx. Ma nafx. Dak xi ħadd li xi ħadd naħseb li jgħidha fuqek mhux inti. Eżatt, naqbel magħha. Dik n-nies li jderawha mhux inti. U hekk qalli li inti seduċenti. Ma jena. Jiġri inti jitlu. Ek. Ħawat li l-wajer, zum. Isma, le, la semmejnek, ġifiri, naf li tħobb il-fwiħa wkoll. U allura ħandra bil-logħba miegħek ta' tax perfumery u waħda li x'għandu wkoll il-fwiħ li huma assoċjati ma' Miss Yvonne fil-fatt grazzi għal tax biex perfumery jina ħanamdek ħalli mhux namdek intik il-mamudija ta'. Nitfalek din mal-kelma bil-Malti jekk tfisser. Mela, ħanajdlek xi fwejja handi, okej, Miss Yvonne ħassallek il-makeup, mela żomm waħda, okej, Miss Yvonne tajjeb. Mela, li għandi huwa dan, għandi żewġ tfwejjaħ differenti wkoll. Mela, għandi Seduction in Black by Antonio Banderas illi biex nejnek hija sena xi titixxhom it-tara. Mela, biex nejnek, alright, bħala fwieħa hija Woody, Embery u Orientali, dik hija Seduction in Black by Antonio Banderas u l-oħra il-King of Seduction hija iktar intense, friska u eleganti. Alright? Inti tittaqta issa, alright, Miss Seduction. Isimek miegħek, inti tittaqta propju li mi is-Seduction in Black. Alright, li hija Woody, Embery u Orientali. Jitlaq il-ħin issa, fil-fatt, ovvjament, aħna hawnhekk. Nagħmilek l-ewwel waħda minn hawnhekk ta' sabiħa. Tittaqta li mi. Mela dik jew inkella di. Li mi is-Seduction in Black u jekk taqta tirbaħ il-fwieħa. Iktar Woody. Li mtajdli? Naħseb dini. Brava! Mawx għalik! Proset! U grazzi għal taġbix perfumeri inti rbaħt il-fwejjaħ b'Antonio Antoni Bander, sa' għandek l-opportunità li tażel, darba l-abta inti, pero ħajrbaħaw, alright? Tara, ġifiri, zit wahda t-patti tal għallek seduċenti, mela, is-Seduction in Black, jew kella King of Seduction b'Antonio Antoni Bander, li wahda t-ixtiq, għax għandek ċansi tażel, li wahda t-ixtiq fuq raġel tijak, issa. Seduction in Black. Ekku, mela dina għalik biex ittijaw kol lil-Huli. Grazzi ħafna għal taġbix perfumeri għal din il-loba. Il-insiru nafu anka il-xam. Mela li ħan għamlu issa ħan il-għabu il-loba lob. Wara liħor il-loba minn minkom.
tajduli minn minnkom jagħmel dawn l-affarijiet, all right? Mela. Minn minnkom ħareġ ħarsa l-Hooligan? Minn minnkom l-aktar imqareb? Jien. Naqblu fuq qadi. L-aktar romantiku, ja romantika. Naħseb jiena. Tajjeb. L-aktar enerġetiku. Jien. U. L-aktar sexy. Ej. U. U, jiju, nifu għaw. L-aktar sensuali. Jien. I go deep, you know? Taqbel? Jien. Ok. Nispara ma nġeldukom, xaw. L-aktar li għafi sajjar. Jien. U. L-aktar li għafi sfen. I. Naħseb jien. U l-aktar paċenzjuż, jew paċenzjuża. Jiena. Definitely. To applaus. Definitely. Mela, immaġinakom qegħdin x'imkien, saqgħu bil-wieqfa, x'ħan naraw minn jaf jisfenta vera issa. Ħudu n-nofs, ħan naraw il-ħuli u l-libani ma' zifna sa' ftit sekondi hawnhekk fin-nofs. Ejja ma nafx se sin il-ħin. Ejja, ħajtir, għalli ħajtir. Mużika, maestro. Babe. Ejn il-bej. Għan qed naraf id-diska. Follow my lead. I follow your lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Kevin to Halloween. Che good fight li joata, rap. Kevin to Halloween. Proset, mela. Ara jamilti, ara jamilti. Abstraction. Et jikpi, et jikpi kemmu ħelu, isma. Malajr, malajr, messaċ ta' mħabba li xurxin, ejja. Ibdin tivon, għax il-lum vera oġofni. Nispera li kolna ħafna ktar snin fl-imkien, għalli kaj kolna ċans li tal-mu nisfnu. Slow, slow, slow. Ek, trid, biz. Slow. Jek jena kelli ħafna nisa, dini ja top. Għalek ma niblek maħat, u għal dejem li lek inħob. Emmu l-ħuli! Ma sadax ma qabbel nix wahda, proset. Jina li komand il-rigali, grazzi l-James Caters, għanna li kellu kol, grazzi ħafna James Caters, għattet li kellu kolħad, għandkom prodotti u kol salati preziosi. Dillins, House of Candy, ta'kom u kol, għal-mar għanna dal-bukket, kollu helu, u għalli kanna u kol il-ġara u nek, mimli candies u kol, grazzi ħafna l-team kollu l-Mirjam, għadet tamel daċxol, grazzi l-team kollu ta' Dillins, vera, ċaħġa sabiħa, għandek u kol il-make-up, grazzi l-Golden Rose, u kif u kol, għanibatuk tamel back message, ġewar Precious Pairs Bars and Beauty, u għandkom il-Fjuri, grazzi Romano Kassar u Likla, minn għant la Roma Restaurant, important, u mnaqra għallinti għom l-um ta' grazzi dan u għatakom, il-bukket tijak. Thank you, bro. Grazzi Huli, grazzi Yvonne, għankum ma' kom minn għun uftit jħor, baktar u għaktar kop, jibqaw ma'